L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal: l-għajta ta' Sodoma u Gomorra hi tassew qawwija u t-toqol ta' dnubhom hu kbir. U issa se ninżel u nara jekk għamlux għal kollox skont l-għajta tagħhom li waslet għandi. Jekk le, inkun naf. Dawk l-irġiel kisru minn hemm u rħewla lejn Sodoma. Imma l-mulej baqa' wieqaf quddiem Abram. Abram resaq lejn il-mulej u staqsih: u inti se teqret it-tajjeb mal-ħażin? U jekk hemm 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jaqgħu il dawn se teqridhom u ma taħfirx lill-pajjiż minħabba l-50 ġust li hemm f'nofsha? Ma jkun qatt li inti tagħmel ħaġa bħal din, li toqtol il-bniedem ġust mal-ħażin u l-ġust u l-ħażin tmisshom l-istess xorti? Ma jkun qatt minnek li mħallef tal-art kollha li ma tagħmilx ġustizzja? U l-mulej wieġeb: jekk jiena nsib 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jien naħfirha lil post kollu minħabba fihom. Wieġeb Abram u qal: arani, jiena ssugrajt nitkellem mal-mulej għalkemm jien trab u rmiet. U jekk hemm nieqsa 5 għal 50 ġust, minħabba 45 se teqret il-belt kollha? U jiġbu l-mulej: ma neqridix jekk insib fiha 45. Imma Abram kompla jitkellem miegħu u jgħidlu: u jekk issib hemm 40? U jiġbu: ma nagħmilx dan minħabba l-40. Qal Abram: la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem. U jekk jinstabu 30? U jieġeb: ma nagħmilx dan jekk insib hemm 30. U reġa' qallu: ara kif nissogra nkellem lil sidi u jekk jinstabu hemm 20. U l-mulej wieġeb: ma neqridix minħabba l-20. U jieġeb: la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem darb'oħra biss u jekk jinstabu hemm 10. U qallu: ma neqridix minħabba l-10. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Meta sejjaħtlek, int weġibni mulej. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek. B'wiċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Meta sejjaħtlek, int weġibni mulej. Irrodlok ħajr għat-tiba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibni, kattarli l-qawwa f'ruħi. Meta sejjaħtlek int weġibni mulej. Kbir il-mulej, imma jieħu ħsieb iż-żgħar u għalkemm fl-għoli jaraf mill-bogħod. Jekk insib ruħi fl-għali, inti tħares li ħajti, terfa' idek kontra l-edewwa tiegħi. Meta sejjaħtlek, int weġibni mulej. L-leminija tiegħek issalvani mill-qilla tagħhom, il-mulej iżomm kentu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emili dejk. Meta sejjaħtlek, int weġibni mulej. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, intom intfintu ma' Kristu bil-mamudija u xtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom. Immissa Alla tagħkom il-ħajja fl-imkien ma' Kristu.
ħafrinna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħih minn nofs u samru mas-salib. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb, wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom: meta titolbu għejdu: Missier jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina kuljum, u aħfrinna dnubietna, għax aħna wkoll nafru lil kull min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll: wieħed minnkom ikollu ħabib li ġieħ f'nofs ta' lejl u jgħidlu: ħabib, islifni 3 ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix nagħtih. U l-ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu: iddejjaqnix, issa l-bib magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi, ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, jqumu jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba il-wiċċ sfiq tiegħu. U jiena ngħidilkom: itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier foskom li jekk ibnu jitolbu ħuta, minflok ħuta jagħtih serb. Inkella jekk jitolbu bajda, jagħtih skorpjum. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mis-smewwiet jagħti Spiritu Qaddis lil dawk li jitolbulu. Il-kelma tal-Mulej.